Fejn hemm it teżori tagħkom hemm tinsab qalbkom koll Żommu ġembejkom imħazma u l-imsiba ta'kom mixewla. Kunu bħal nies jistennew sidom sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex ma li jiġu jħabbat jiftħulu minnu fih. Fil-ħajja qatt ma dak li se minnu nistaw nipjanaw il-ħajja tagħna, imma min jaf kemm il-darba kellna nbidlu l-pjanijiet tagħna. Il-bniedem jiproponi u alla jiddisponi. Il-mulej jistedinna sabiex f'ħajjitna nkunu dejjem lesti għal miġja tiegħu. Iridna noqogħdu attenti għal jum il-miġja tiegħu u iridna nkunu preparati biex meta jiġi l-taqa' magħna nilqgħuh minnu fih. B'dan il-mod ħajjitna ssir kollha kemmi għatta ta' fiduċja fl-imħabba kbira tiegħu.